F'dawn l-aħħar 3 snin l-età tal-iżgħar persuna li kienet vittma ta' vjolenza domestika u li dwarha sar rapport fid-Domestic Violence Unit kienet tarbija ta' 16-il jum. Ir-rapport sar fil-preżenza tal-ġenitur, gwardjan legali jew persuna oħra li kienet qed takkumpanja lill-vittma. Dan ikkonfermah il-Ministru Byron Camilleri fil-Parlament għal mistoqsija tad-Deputat Nazzjonalista Ivan Bartolò. Fil-Parlament ma nataw l-ebda dettalji addizzjonali tad-dinamika tal-każ li fih kienet involuta din it-tarbija ta' twelid, għalkemm il-fatt fih innifsu jitfa' dawl fuq realtajiet xokkanti li affaċċjaw diversi familji fi-skiet ta' darhom. Jirriżulta wkoll li l-età tal-ikbar persuna li għamlet rapport ta' vjolenza domestika fid-Domestic Violence Unit f'dawn l-aħħar 3 snin kienet persuna anzjana ta' 93 sena. Statistika oħra li ħarġet fl-aħħar ġimgħat turi li l-maġġoranza tal-persuni li jirrapportaw vjolenza domestika huma nisa, brata ta' madwar 76% li jfisser 3 minn kull 4 rapporti li jsiru. Fl-2024 kien hemm total ta' 3798 rapport ta' vjolenza domestika.